fis għal l-Moviment Zaza Partit Nazjonalista għalli kull mewta t-nissel dweje u rabja, iżda mewta ta' zazua fl-aqwa ta' ħajjeta iġib maħħa sens ta' u bizam. U ma ta' fuq kif it ta' pajizna ħallew bosta vitmi fl-axar xur, fejn ġenitur raba u ħbieb qed jġivu l-aħbar taqsim il-qalb li xi ħadd ta' żiż jom ħajtu jew weġġa' gravi waqt li kien qed jivvjaġġa fit-toroq Maltin. Lemzet pjen għalu li ma jistax ikun li l-mewta ta' kejsi berras ma tittiħiċ lezzjoni minna. Saħħu l huwa ċar li t ta' pajjiżna jeħtieġu aktar sigurtà permess ta' aktar nfurzar tal-liġijiet li mhux jibqgħu biss fuq il-karta imma jiddaħlu fis-seħħ. Apparti dan jeħtieġ aktar investiment fil-korpi dixxipinati ta' pajjiżna sabiex dawn ikunu jistgħu iħarsu t-toruq tagħna b'mod aktar effettiv. Jeħtieġ ukoll iktar investiment fil-ħol intarfin fis dwar il-konsegwenzi ta' sewqan perikolus. L-isqarja tal-MZPNT li huwa biss dan il-mod li sta jkun aċċertat li t-torq ta' pajizna jisiru aktar siguri.